Il-Partit Nazzjonalista ilu xhur jinsisti dwar il-bżonn li l-Gvern jadotta mudell ekonomiku ġdid li ma jkunx ibbażat fuq iż-żieda fil-popolazzjoni u huwa għalhekk li hemm bżonn jittieħdu deċiżjonijiet għal ġid tal-pajjiż. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech wara laqgħa ta' konsultazzjoni mal-membri tal-MCESD. Preżentajna il-viżjoni ekonomika tagħna li huwa proġett importanti għal dan il-pajjiż għaliex hemm bżonn jittieħdu deċiżjonijiet bil-għaqal, b'maturità u b'serjetà. Ħadd gost illi il-rappreżentanti tal-MCSD, l-imsieħba soċjali kienu pożittivi ħafna għal dak illi aħna ppreżentajnilhom, bla dubju tajna widen għal dak li anke huma qasmu magħna. Aħna kommessi bħala oppożizzjoni li allura noffru din il-viżjoni għaliex bħala gvern alternattiv irridu li pajjiżna ikun verament pajjiż fejn int jista' jkollok il-kwalità tal-ħajja li jixraqlek. Bernard Grech stqari li l-pajjiż ma jistax jibqa' miexi l quddiem bil-mudell preżenti għaliex l-ekonomija mhux qed tiflaħ żieda fil-popolazzjoni bl-effetti jidhru ċari waqt il-kriżi tal-qtuħ tad-dawl, il-pressjoni fuq l-isptarijiet u fuq is-sistema edukattiva tal-pajjiż. Bernard Grech stqar li d-dialogu mal-imsieħba soċjali huwa importanti u li l-Partit Nazzjonalista qiegħed jibqa' jibbaża l-politika tiegħu fuq il-bniedem u l-bżonnijiet tal-poplu. Għal din il-laqgħa li saret fil-bini tal-Parlament kien hemm preżenti chairperson tal-MCESD u rappreżentanti tal-General Workers Union, UHM Voice of the Workers, Forum, CMTU, MHRA, Chamber of SMEs, il-Malta Chamber, l-MEA, Civil Society Committee u l-Gozo Regional Committee. Preżenti wkoll id-deputati tal-Partit Nazzjonalista Robert Kutajjar, Claudette Buttigieg, Jerome Caruana Cilja, Mario De Marco, Ivan J. Bartolo, Elix Borch u Ivan Castillo. Il-budget tal-2024 se jiġi preżentat fit-30 ta' Ottubru u huma bosta l-imsieħba soċjali li qed jitfgħu pressjoni fuq il-Gvern sabiex ibiddel il-mudell ekonomiku tiegħu dan fil-waqt li l-ħaddiema qed jittamaw li jiġi ppreżentat pjan ċar sabiex jiġu indirizzati temi jaħarqu bħal kwistjoni tal-għoli tal-ħajja, it-traffiku, l-iskart, il-bini bla rażan, il-qerda ambjentali u l-ħtieġa li jinħolqu setturi ġodda ta' xogħol pagi aħjar.